Min diskussjoni dwar it-traffiku spiċċajna nitkellmu fuq diskussjoni fuq it-traċedji. Fil-noddu kemm il-sija waħilna fit-traffiku fil-sfortunatament spiċċajna noddu kemm il-fatalità kellna fit-toroq tagħna. Sostna dan id-Deputat Nazzjonalista u kelliema trasport Adrian Delija f'konferenza tal-aħbarijiet il-indirizza flimkien mal-kelliem mal-infrastruttura Ryan Kallus. Adrian Delija sa li l-istatistika qed turi li fit-toroq Maltin hawn kriżi li qed tigrava minn ġimgħa l-oħra fejn sal-ewwel ġimgħa ta' Novembru ta' din is-sena s'issa ġew reġistrati 24 fatalità l-ogħla rata ta' mwiet fl-aħħar 10 snin. Deputat Nazzjonalista insista li traffic management f'pajjiżna ineżistenti bi skandlu wieħed wara l-ieħor fit-trasport Malta u b'attitudni ta' tkexkix. Waqt li l-Ministru responsabbli jibqa' jistaħba u jivvinta l-iskużi. Meta jkollok il-persuna politikament responsabbli fis-settur illi qed tibqa' tiċħad ġurnata wara l-oħra li teżisti il-problema, l-unika ċertezza għax dik it-tema tal-baġit, ċertezza illi għandna li l-problema mhijiex mhux se tissolvata imma mqar tittaffa. Ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'pajjiżna jiżdiedu mal-65 karozza kuljum bil-Gvern jibqa' ma joffri ebda soluzzjoni. Minflok, wara l-pompi kollha li jagħmel il-Labor waqt il-kampanja elettorali bil-metro, issa lanqas biss issemmiet fil-budget. Id-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus sostna li hija inkwetanti kif żewġ terzi tal-inċidenti fatali fit-toroq Maltin din is-sena huma relatati ma' persuni li spiċċaw imtajra. U insista li din iż-żieda fit-traffiku qed tnawwar mis-saħħa mentali tal-poplu bi frustrazzjoni li ma bħala. Ta' filwaqt li sa li rridu nirrikonoxxu li f'pajjiżna qed imutu mijiet fis-sena kaġun ta' mart respiratorju ikkawżat mit-tniġġis qawwi fit-toroq Maltin. Problema li għandna llum li hija kkawżata minn nuqqas ta' serjetà, ta' kompetenza, ta' rieda politika mill-Gvern Laburista, mill-Ministru responsabbli mill-Trasport u l-Infrastruttura, edha twassal kemm għal saħħa mentali li qed tiddeterjora, però wkoll għal żieda fl-imwiet kemm it-traffiku u anke mill-tniġġis tal-arja. Ryan Kallus temm jgħid li filwaqt li l-Gvern tal-Labor nefaq il-miljuni tal-euro fl-infrastruttura, sfortunatament din mhux future proof. Kif jidher biċ-ċar li dan il-Gvern fli wettaq m'għandux viżjoni fit-tul.